x'jistgħu l-ekonomija u l-produttività jgħallmuna fuq is-saltna ta' Alla? L-istorja ta' Ġesu dwar is-Sinjur li jsifer u jafda flusu f'idejn il-qaddejja tiegħu għamlet ħafna sens għall-udjenza tiegħu. Il-merkantiera Onja spiss kien ikollhom jivvjaġġaw il-bogħod u jħallu ċidhom f'idejn ħaddieħor. Għaliex Ġesu qal din l-istorja? L-aktar importanti, din l-istorja tgħidilna kif Alla jitratta lilna bħala qaddejja tiegħu. Qabel kollox, il-parabola titkellem dwar il-fiduċja tas-sit lejn il-qaddejja tiegħu. Waqt li kien imsifer hu fada flusu f'idejhom biex jużawhom bl-aħjar mod. Hu kien ser iħallashom tajjeb tal-mod kif ikunu użaw flusu. L-essenza tal-parabola tidher li qiegħda fil-kunċett tar-responsabbiltà ta' qaddej. Dak li ħeba flus sidu ma kienx responsabbli. Dawn l-imberkin flus, x'iridu jgħidulna dwar is-saltna ta' Alla? Il-mulej lilna qaddejja tas-saltna tiegħu jafdana b'rigali, b'doni, kariżmi, talenti u grazzi u jagħtina l-libertà li nużawhom kif naraw l-aħjar. Ma' kull don u talent Alla jagħtina l-erf u l-grazzja tiegħu li biżżejjed għalina biex narfu nużawhom kif inhu l-aħjar għall-glorja tiegħu u għat-tixrid tas-saltna tiegħu. Dawk li jkunu fidili b'ftit jafdalhom aktar. Imma l-kuntrarju, dawk li bitraskuraġni jew biża' iwarbu dak li fdalhom Alla jitilfu kollox. Hawn għandna t-tagħlima importanti għalina. Ħadd ma jista' jżomm wieqaf fil-ħajja nisranija għax jew jingħataw aktar jew jitilfu kollox. Jew nimxu l-qudiem lejn Alla jew naqgħu lura. U inti tfittex taqdi lil Alla bid-doni, bil-karismi, bit-talenti u l-grazzi li tak. Mulej, kun is-sit ta' qalbi u ta' ħsibijieti. Kun ir-re ta' dari u ta' relazzjonijiet tiegħi. U kun is-sit tax-xogħol u s-servizz tiegħi lejk u lejn ħut il-bnedmin. Għażiża Marija, Omm Alla u ommi, għenni biex nagħmel użu tajjeb tad-doni, il-grazzi u t-talenti u tar-riżorsi li Alla tani għall-glorja tiegħu u għas-saltna. Għallimni inkun qaddejja umili bħalek, ħanoġbu b'dak li nagħmel. Amen.